Illum il-poplu tkellem u r-riżultat huwa ċar. Il-Partit Laburista rebaħ dawn l-elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew. Rebaħ maġġoranza assoluta ta' voti kif ukoll huwa ċar illi ħajrbaħ ir-raba' siġġu. Għalkemm inizjalment ma kellux il-kwota sħiħa. Aħna naċċettaw dan ir-riżultat bl-akbar umiltà. Inwedu illi se nixtarru sew u minnu se nisiltu it-talimiet illi għandna nieħdu. Nixtieq nirringrazzja l dawk kollha illi vvotaw f'dan il-proċess demokratiku. Dik hija s-sabiħ tad-demokrazija f'pajjiżna. Dak huwa l-proċess illi bih in-nies jażlu lil min jirrappreżentahom. Nixtieq nirringrazzja l-eluf illi votaw il-Partit Nazzjonalista illi għadu minkejja din it-telfa it-tieni l-akbar partit f'pajjiżna u għandna obbligu illi nirrappreżentaw lil dawn in-nies bl-aħjar mod li nistgħu. Imma rridu wkoll nirringrazzjaw il dawk kollha illi għażlu illi ma jivvotawniex. Għandna obbligu illi nifhmu għal xejn illi nipprovaw naraw x'kienu r-raġunijiet illi sallum għadna ma irbaħniex ir-rispett tagħhom. Kien hemm oħrajn li għażlu illi ma vvotawx f'din l-elezzjonijiet kien hemm eluf kbar. Dawn irridu naraw għalfejn il-proċess demokratiku ma ħadux sehem fih. Irridu nifhmu x'inhuma l-aspirazzjonijiet tagħhom, id-tbatijiet tagħhom u dak kollu illi għadna ma fimniex kif jażlu lilna biex inkunu il-leħen għalihom. Nixtieq nirringrazzja minn qalbi il-membri kollha tal-partit tagħna illi pparteċipaw l-ewwel nett fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali b'sagrifiċċju kbir għalihom. Nirringrazzja wkoll il dawk illi pparteċipaw min-naħa tal-Partit Laburista u partiti oħrajn. Nafu illi il-Partit Nazzjonalista għaddej fl-aħħar xhur kien minn sfidi kbar, sfidi illi aħna tħallna għalihom f'wieħed mill-perjodi tal-Partit Nazzjonalista illi kien wieħed mill-agħar żminijiet għalina. Ma kienx żmien tajjeb, jiena ma dħalx fil-Partit Nazzjonalista meta kollox kien wartu żgħar, anzi kien hemm diffikultajiet u għatem finanzjarji, kien hemm deficit ta' voti li għatem u dan kiber, però dan ma jfissirx illi ħanaqtaw qalbna, anzi ifisser illi rridu naħdmu iktar b'umiltà imma naħdmu iktar. Irridu nifhmu ir-raġunijiet illi waslu illi għadna maħniex l-għażla tan-nies. U dan irridu nagħmluh bitrankwillità u mhux baġla, b'rispett, imma wkoll billi nibqgħu nagħmlu dak li konna qed nagħmlu fl-aħħar xhur. Fejn meta konna qed naħdmu flimkien, konna qed nagħmlu passi. Passi tajbin, mhux maġlin. Passi fejn konna qed nuru li meta naħdmu flimkien kienet jibda jirnexxilna. Maħniex ħanitilqu u nabbandonaw it-triq li ħadna illi nisiltu l-esperjenzi tan-nies, nintaqgħu man-nies, anzi rridu nagħmlu iktar. Irridu mmorru għand iktar nies. Irridu nintaqgħu ma' iktar istituzzjonijiet, nintaqgħu ma' ir-rappreżentanti tal-unions kollha, tas-setturi kollha u nifhmu x'inhuma l-ħtiġijiet tagħhom. Is-soċjetà ċivili, daw kollha li jixtiequ jikkontribwixxu għal pajjiżna aħna rridu nifhmu kif ukoll il-ħtiġijiet tagħhom inkunu qegħdin nirrappreżentawhom. Fl-iktar mumenti diffiċli tal-istorja tagħna fil-Partit Nazzjonalista dejjem irnexxielna insibu l-aqwa nies. F'dawn il-mumenti ma rridux naqtaw qalbna, anzi bil-maqlub. Fl-aħħar żminijiet irridu nsibu l-aħjar ġo fina. Fl-iktar żminijiet diffiċli irridu nkunu aħjar minn qatt qabel. U rridu nsibu oħrajn, irridu nistiednu oħrajn, irridu naraw wuġuħ ġodda, irridu naraw dawk illi jemnu fid-direzzjoni li nixtiequ għal pajjiżna. Irridu b'umiltà kbira nitalmu iktar, indaħlu ninvolvu iktar nies. Iż-żgħażagħ illi ġbidna lejna irridu nisemgħu iktar minna. Il-proċess beda. U mhux proċess illi jista' jdum ftit xhur biss. U f'dan il-proċess ħajkun hemm min jiddibatti, min jikkustinja, min jiġġieled. Però ma nistgħu naqtaw qalbna qatt. L-partit ma jista' jagħmel hekk u wis inqas huwa ta' ġid għall-pajjiż. L-istedina tiegħi. Irridu ngħaddu minn dan il-perjodu. Nistiednu l daw kollha li jaħsbu li jistgħu jikkontribwixxu
illi jagħmlu dan il-vjaġġ magħna. Vjaġġ mhux biss għall-Partit Nazzjonalista, imma vjaġġ illi jrid isir għal pajjiżna. Min qalbi nistieden il dawk kollha illi jixtiequ jikkontribwixxu, illi jiġu jew immorru aħna ħalli dal-vjaġġ nagħmluh flimkien. Kuraġġ, taqtawx qalbkom, it-triqja twila imma rridu nimxuha. U biex naslu irridu nimxuha flimkien.